Konferma oħra li l-gvern ta' Roberta Bela mhux jieħu l-ħidma tal-Parlament bis-serjetà. U konferma oħra li l-gvern qed itellef il-Parlament milli jgħaddi liġijiet ġodda. Dan kif għal darb'oħra, il-gvern ma approvax l-ewwel qari ta' abbozz jew mozzjonijiet imresqa mill-oppożizzjoni. Dan meta l-ewwel qari ta' abbozz huwa dritt tal-oppożizzjoni u kien għalhekk li l-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista oġġezzjona għal dan l-atteġġjament irresponsabbli waqt is-seduta tal-erba' u talab lill-Speaker biex jintervjeni. B'risposta għal din l-oġġezzjoni, id-deputat Laburista Naomi Kakija li se tkun il-whip Laburista ġdida qalet li se titkellem internament fil-gvern biex ikun hemm risposta dwar ser ikun il-pass li jmiss. Ta' min wieħed jinnota però li preżenti waqt id-diskors ta' Naomi Kakija kien hemm id-deputat Prim Ministru Chris Fern kif ukoll il-whip preżenti Andy Ellul. Żewġ persuni li ilhom iktar minn sena jafu b'din is-sitwazzjoni. F'kummenti li tal-Net News Robert Kutajjar qal li Naomi Kakija mhux kredibbli kif kemm Chris Fern kif ukoll Andy Ellul ilhom xhur jafu li l-Partit Nazzjonalista kellu jressa il-mozzjonijiet għall-ewwel qari. Iżda minkejja dan kollu, it-talba tal-oppożizzjoni qed tibqa' fuq l-iskaffa u għalhekk qed tixxekkel il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament li b'kollox għandu 7 abbozzi li huma pendenti fosthom dwar il-ħela tal-ikel, dwar it-twaqqif ta' Kumitat Permanenti tal-Ġustizzja kif ukoll dwar ix-xogħol u r-relazzjonijiet industrijali. Il-Partit Nazzjonalista qed iressaq ukoll standing order sabiex fost l-oħrajn l-oppożizzjoni ma tkunx limitata għal 2 mozzjonijiet biss fis-sena imma għal-iktar. Dan kif meta jiġi approvat l-ewwel qari ta' mozzjoni imbagħad jibdew id-diskussjonijiet dwar din il-mozzjoni. Il-perjodu jieħu b'kollox 3 xhur. Ma dan l-istazzjon Robert Kutajjar insista li l-aġir tal-gvern huwa turija ċara li Roberta Bela qed jabbuża mill-poter li għandu sabiex ifixkel il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista.